It-tkabbir ekonomiku fit-tieni kwart ta' din is-sena kien ta' kważi 4% dan ħareġ minn aġġornament ekonomiku tal-Bank Ċentrali ta' Malta. Feħreġ it-tkabbir ekonomiku bejn April u Ġunju li għadda kien ta' 3.9%. Fi-stqarrija mill-Bank Ċentrali ħareġ li l-indiċi tal-bank dwar il-kundizzjonijiet tan-negozju kien f'livell ogħla mill-medja storika waqt l-indikatur tas-sentiment ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea baqa' ogħla mill-medja storika wkoll. Minn din ir-revista tal-Bank Ċentrali ħareġ li tkabbir fl-impjiegi f'dan il-kwart imsemmi kien ta' kważi 5% waqt li r-rata tal-qatt f'pajjiżna kienet ta' 2.5%. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll kif id-deficit tal-Gvern niżel għal 4.3% minn kważi 5% fil-kwart ta' qabel. Dan fil-waqt li l-proporzjon ta' dejn fil-prodott domestiku gross ta' pajjiżna kien ta' kważi 51%. B'dan tal-aħħar huwa inqas mill-medja tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. Minn dan l-aġġornament ekonomiku tal-Bank Ċentrali ħareġ ukoll li l-inflazzjoni f'Ġunju li għadda naqset bi kważi perċentwal meta mqabbel ma' 3 xhur qabel.